Vittma ta' sistema minnu l-vera problema. Nishtiq inkun naf seklu 21 u l-bniedem għadu skjaf bla ma jaf sakemm jiskadilu l-ħin u jispiċċa taħt it-trab. Jien ma ġejx biex nikkompeti jew niddiskuti minnu l-aħjar illum qed joħorġu ħafna diski mirati għat-tfal iż-żgħar. Xebba paroli fil-vojt blebda tip ta' messaġġ laqwa li nidru tal-ost jew nitkellmu baxx ma niflakx noqgħod aktar kwiet ma nistax. Għalhekk kuljum nirremetti dawn it-tip ta' suġġetti blax inxilli tantu u rispetti sa minn ċkuniti konti fel differenti persistenti, intelligenti nuża leħni biex niddefendi nanalizza l-lirika sewa taħt il-lenti nobsoq il-verita u nibqa konsistenti primi kontroversjali u kemm xejn violenti mandurx mal-lewża wasal ġrajiet kurrenti ċerti kommenti joħolqu argumenti fej il-maġġor parti tal-każi jispiċċaw f'inċidenti vittma tas-sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur għat ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura vittma ta' sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur għat ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura illum kważi kull fejt mur biex taħdem iħalsu biċ-ċiċri mux tabxejn li biex jissib ħaddim tajjeb saret diffiċli u issa qed niddejja għax dil-paga miżera bil-kemm wieħed jista' jitreja taħdem biex tgħix anzi tgħix biex taħdem skjavitu moderna fej il-monita taħkem u issa donnu drajt naqbad nobsoq fuq il-mike il-prasparu l-kumidji li għamiltu rajt saħan sitra maqful f'ċella ġieli spiċċajt ta' fl-isbaljajt u l-dawk ta' madwari jinkwetajt għax xebaw jippruvaw jiftħuli għajnejja iżda jiena minnhom ma tant smajt kif jgħid il-Malti isek qed tkellem il-ħajt kun għadek żgħir ma tantx tħabbel il-bajt mill-isbalji tiegħi stess tal-limtu maturajt għax vittma tas-sistema sfajt spiċċajt vittma tas-sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur għat ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura vittma tas-sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur għat ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura aktar minn 90% tan-nies li jafuni naf biċ-ċert li joboduni jixtiequni magħluq kordin jew ta' frankuni għax sa minn ċkuniti ma kienux jaħmluni wara kurrima li nikteb hemm raġuni minix mal-ħomor u isqanqas mal-bluni f'ħajti kollha qatt ma kelli kuluri dawk nofshom mażuni u kollha atturi nixtieq inkun naf fejn marru il-valuri jiena Malti u gburi it-trasport pubbliku iġalek tidej bid-duluri traffikut niġġis u inċidenti bil-muturi ħajja waħda u qasira pruvaw ifnuni tinni dedikaħħa lil dawk kollha li fixkluni u kliem tagħtih il-qalb xebaw jgħiduli kunu wafu li bemilkom aktar issaħħuni vittma tas-sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur qatt ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura vittma tas-sistema korrotta u maħmuġa fl-ebda kulur qatt ma kelli l-fiduċa isma naqala wara kif ġabuna passi l-qoddim u mija l-ura